Ir-reżiljenza u s-saħħa strutturali tal-ekonomija Maltija flimkien ma' titjib sostanzjali fil-finanzi pubbliċi reġa' ġie kkonfermat b'mod ċar mill-Bank Ċentrali fir-rapport annwali tiegħu għall-2025 li għadu kemm tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra. Ir-rapport li hu l-ewwel wieħed tal-Gvernatur il-ġdid Sandro De Marco jixhed ir-riżultati impressjonanti minkejja l-klima internazzjonali mimlija inċertezzi u tensjonijiet ġeopolitiċi li wkoll waslu lil-lat ta' pajjiżi biex bil-maqlub ta' Malta jirrikorru għal politika ta' austerità. Il-Gvernatur enfasizza kif matul l-2025 l-ekonomija Maltija komplet tikber b'ritmu sostnut biex qabżet b'mod sinifikanti l-medja Ewropea. It-tkabbir mbassal li jibqa' qrib l-4% f'termini reali fis-snin li ġejjin, livelli wkoll se jaqbes il-mira ta' 3% fil-Viżjoni Malta 2050. Fil-fatt waqt li ż-żona euro qed tantiċipa reviżjoni l-isfel fit-tbassir ekonomiku minħabba l-kunflitt fil-Lvant Nofsani, Malta mistennija tibqa' soda quddiem dawn ix-xokkijiet. Il-Bank Ċentrali tenna li l-impatt fuq l-inflazzjoni lokali baqa' limitat u jgħid li l-istabilità fil-prezzijiet grazzi għal politika tal-Gvern tibqa' fattur kruċjali għas-sigurtà ekonomika tal-familji u n-negozji. Dan hekk kif id-domanda domestika qed tkompli tkun il-mutur prinċipali ta' tkabbir imsaħħa mill-miżuri tal-Gvern bħat tnaqqis fit-taxxa ta' dħul li qed iħallu effetti pożittivi fuq il-konsum u l-investiment. Ir-rapport jindika livelli rekord ta' fiduċja ekonomika u suq tax-xogħol estremament dinamiku waqt li l-qatt niżel għal minimu storiku u ferm inqas minn nofs il-medja Ewropea. In-numru ta' opportunitajiet ta' xogħol laħaq livell bla preċedent. Ma dan ikompli li fl-2025 iż-żieda fil-ħaddiema barranin kienet kważi nofs dik tal-2023, partikolarment minħabba tnaqqis f'impjiegi ta' livell bażiku u żieda f'pożizzjonijiet li jeħtieġu ħiliet ogħla. Dan jikkonferma li l-politika l-ġdida dwar il-migrazzjoni li issa qed tibda tagħti riżultati konkreti b'enfasi fuq il-kwalità iżjed mill-kwantità. Dwar il-finanzi nazzjonali, il-Bank Ċentrali juri kif il-pożizzjoni tal-Gvern tiebet fuq is-sena ta' qabel, inkluż meta mqabbla mal-medja taż-żona euro. Din id-differenza sostanzjali tenfasizza d-dixxilpina fiskali u l-ġestjoni prudenti tal-finanzi pubbliċi mill-Gvern Laburista li waslu wkoll biex inkunu inqas esposti għal problemi fiskali minn stati oħrajn. Fil-fatt l-analiżi tal-Bank Ċentrali tikkonkludi li d-dejn nazzjonali u sostenibbli fuq medda twila ta' żmien u se jibqa' taħt il-limitu ta' 60% tal-prodott domestiku gross anke meta jittieħdu in konsiderazzjoni x-xokkijiet internazzjonali, xi ħaġa li tkompli tagħmel l-amministrazzjoni lokali iżjed kredibbli.